It-trasport b'xejn lill-istudenti kollha tal-primarja u sekondarja ser jibqa' jingħata fis-sena skolastika li jmiss iżda bi prekawzjonijiet stretti sabiex jiġi evitat it-tixrid tal-mard bell-istudenti. Minkejja dan il-ġenituri kollha qed jiġu mħeġġa sabiex jekk huwa possibbli għalissa jwasslu l-itfal huma lill-iskola jew bil-mixi jew b'mezz ta' trasport ieħor. Ġimgħatejn il-bogħod mill-ftuħ tal-iskejjel ma' dan l-istazzjon is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Frank Fabri spjega kif fost l-oħrajn wara kull vjaġġ il-vannijiet tal-istudenti se jkunu qed jiġu imnatfa. Ittieħdu numru ta' miżuri fosthom illi l-vetturi mhux se jkunu qed jintlew 100% minnhom, ġifieri naqqasna l-capping, il-volum ta' tfal li jitilgħu fit-trasport. Naturalment se jittieħdu miżuri bħalna jgħidu aħna li f'kull vettura se jkun hemm is-sanitizer għall-użu tal-istudenti, kull student jista' jitla' biss fil-vettura jekk jilbes il-maskla u se nkunu qegħdin naraw li bejn vjaġġ u ieħor l-operaturi se jkunu qed inattfu kull darba il-vetturi tagħhom. Din il-miżura ta' trasport hija waħda minn sensiela ta' miżuri li l-Ministeru tal-Edukazzjoni ħaf l-aħħar jiem sabiex jiżgura ambjent sigur lill-istudenti Maltin wawċin meta jirretornaw fuq il-bankijiet tal-iskola fl-aħħar ta' Settembru li ġej. Fost dawn naraw kif issa l-ġenituri ma jistgħux jitlu fil-bini tal-iskola u li jitfal mhumiex ser joħorġu kollha ma' xulxin x'in iddoq il-qampina ta' tluq. Għandna madwar 50 miżura uħud minnhom jibdew mid-djar stess tal-familji. Sempliċi ħafna meta tqum filgħodu it-tifel it-tifla ara illi tiflaħ, ara li m'għandix is-sintomi, iċċekkjala t-temperatura u tieħux riski kemm għat-tifla, għat-tifel tiegħek kif ukoll għat-tfal li se jkun hemm fil-klassi. Imbagħad naturalment it-tfal se jaslu l-iskola u hemmhekk hemm numru ta' miżuri qabel ma jidħlu fl-iskola li se jkunu qegħdin jittieħdu wkoll. Is-Segretarju Permanenti saħaq li bħalissa għaddejjin diversi laqgħat u sessjonijiet ta' taħriġ mal-għalliema, ġenituri u anke studenti. Apparti dan bdew ukoll aġġornamenti online dwar dawn il-miżuri favur l-edukazzjoni u saħħet it-tfal. Ma jistax jonqos li fl-iskejjel għaddejja attività ma taqta' xejn b'sensiela ta' tħejjiet biex wara aktar minn 6 xhur l-iskejjel jerġgħu jilqgħu it-tfal. Għaddejjin ħafna laqgħat mal-kapijiet tal-iskejjel, għaddejjin ħafna laqgħat, hemm 90 laqgħa li għaddejja mal-għalliema tal-iskejjel kollha tagħna, hemm ukoll sessjonijiet mal-ġenituri, mal-istudenti u mal-għalliema kif jużaw pjattaformi diġitali u naturalment millum se nkunu qegħdin noħorġu updates, aġġornamenti dwar miżura x'se nkunu qegħdin nieħdu biex kulħadd ikun infurmat tajjeb dwar il-miżuri kollha li se nkunu qegħdin nieħdu.